Minkejja l-ilmenti li saru mill-Kunsill Lokali tal-Imsida, il-Gvern ta' Roberta Bela se jibqa' għaddej romblu minn fuq kulħadd hekk kif fil-bidu ta' Novembru se jibda l-proġett tal-flyover tal-Imsida. Propju ftit ta' xurilu l-Kunsill ġdid maġġoranza nazzjonalista insista illi ma qabilx mal-aspett tal-flyover u talab laqa għal diversi drabi sabiex tiġi diskussa din il-materja. Infatti madwar xarilu wara talba mis-Sindku Nazzjonalista Charles Servaġġi saret laqa illi fija l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul sqar li issa huwa tard wisq sabiex isiru tibdiliet f'dan il-proġett. Apparti minn hekk Servaġġi talab laqa mal-Ministru Chris Bonnet u ma' Infrastructure Malta dan hekk kif il-proġett se jibda ftit tal-ġimgħa oħra, iżda sissa il-Kunsill Lokali baqa' mingħajr risposta. Waqt briefing għal ġurnalisti li sar it-tnejn filgħodu fil-binja ta' Infrastructure Malta intqal li dan il-proġett se jindirizza l-problema tat traffiku f'waħda mill-aktar żoni traffikużi f'pajjiżna. Ġi spjegat li minn din iż-żona jgħaddu medja ta' 50,000 karozza kuljum. Qed jingħad li 60% ta' dan il-proġett suppost se jinkludi spazji miftuħa kif ukoll madwar kilometru u nofs ta' karreġjata għaċ-ċiklisti u f'nofs il-proġett se jsir kanal. Il-proġett se jibda fil-bidu ta' Novembru u l-Gvern qed jgħid li se jiġi konkluż fl-2027 bl-ewwel fażi ta' dan il-proġett se tieħu madwar sena. Il-Gvern tax jifhem li l-karreġjati se jibqgħu miftuħin waqt li jkunu għaddejjin ix-xogħlijiet. Għalkemm il-Kunsill Lokali tal-Imsida huwa favur dan il-proġett, il-Kunsill flimkien mar-residenti u rew tħassib kbir għal flyover hekk kif iż-żona ta' fejn il-Knisja se tispiċċa f'Gaza bil-flyover li se tkun qed tgħaddi minn nofs din iż-żona. Apparti minn hekk issa tħabbar uffiċjalment li l-għoli tal-flyover se jiżdied u għalhekk il-proġett se jiġi aktar massiġġ minn dak li kien propost oriġinarjament. Apparti li l-Gvern injora l-ilmenti tan-nies u tal-Kunsill Lokali, Infrastructure Malta injorat ukoll il-proposta tal-Kamra tal-Periti li xtaqet aktar konsultazzjoni u li l-proġett ikun wieħed tassew favuri residenti.